Din is-sena l-Gvern se jinvesti aktar minn 18 miljun u 500,000 euro f'xogħlijiet ta' manutenzjoni fl-iskejjel. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt żjara f'binja f'San Ġwan, binja li bħalissa għaddejjin xogħlijiet fuqha sabiex minn Settembru li ġej tibda sservi bħala kindergarten. Il-binja f'San Ġwan qed issir b'investiment ta' 900,000 euro u hi l-unika binja f'pajjiżna mibnija apposta għal tfal ta' bejn it-3 u l-4 snin. Il-perit tal-iskola f'San Ġwan Julian Mikallef spjega li l-binja se jkollha 19 klassi mifruxa fuq żewġ sulari. Kull klassi ddisinjata b'mod li taqti l-ħtiġijiet ta' tfal filwaqt li tingħata attenzjoni lill-esperjenza akkademika ta' tfal minn età daqstant żgħira. Pers li kindergarten ħajkollha ċertu feature bħal skylights u hekk li nippruvaw ndaħlu dawl kemm nistgħu, color schemes iktar bright għat-tfal żgħar u l-landscaping area li qed fil-fażi li tibda f'da żminijiet li tkun speċifikament għal-tfal żgħar. Ġifieri jkollhom żona bis-soft landscaping, żona hard landscaping u vegetation. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li x-xogħlijiet ta' manutenzjoni qed isiru fi skejjel varji, bl-iskejjel ta' Pembroke, Rabat, Bormla, Naxxar, Birkirkara u Rabat Għawdex huma meqjusa bħala l-akbar proġetti għal din is-sena. Kull wieħed ifisser investiment ta' aktar minn miljun euro. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li ntemmet it-tieni fażi tax-xogħlijiet fl-iskejjel ta' Bormla u Birkirkara, filwaqt li x-xogħlijiet fl-iskola tal-isports f'Pembroke u l-blokka l-ġdida fl-iskola sekondarja tan-Naxxar mexxin b'ritmu tajjeb.